Tul il-jum ta' s-sibt issoktaw il-battibekki bejn il-Malta Public Transport u l-Union ħaddiema maqudin. B'din tal-aħħar tiqpa għaddejja b'azzjonijiet ordnati minna li l-kumpanija qed tgħid li huma illegali. Il-Union ħaddiema maqudin ordnat li x-xufiera biex ma jaċċettawx flus jew jobbligaw passiġġiera jużaw tal-linja card. Dan għax qed takkuża lill-kumpanija li qed iżomm lura l-proċess biex il-UHM tkun rikonoxxuta bħala il-union li tirrappreżenta il-ħaddiema. Il-kumpanija ingħatat siegħa ċans biss għal din id-direttiva u bekk kienet sfurzata dduri lejn il-qorti biex twaqqaf l-azzjonijiet tal-UHM li kienu meqjusa illegali u abbużivi. Fi stqarrija, il-kumpanija mlita ċara li se żżomm lill-UHM ir-responsabbli tal-konsegwenzi. Il-kumpanija ħeġġet lill-UHM biex twaqqaf id-direttiva u timxi skont l-ordni li jingħatatilha mill-qorti. Intqal li m'hemm l-ebda tilwima bejn il-Malta Public Transport u l-istess Union, għalhekk m'hemmx bżonn li l-ħaddiema jkunu involuti f'azzjoni li m'għandix taqsam mal-proċess ta' verifika. Il-kumpanija tenniet li fil-jiem li ġejjin se jkun konkluż il-proċess ta' verifika. Intqal li l-indikazzjonijiet juru li l-UHM għandha l-maġġoranza tal-impjegati tal-Malta Public Transport u dan wara li kienu għadhom kemm irċivew ir-rapport mingħand id-Direttur tar-Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjiegi. Żiedet ukoll li mhux se jkunu tollerati azzjonijiet ta' theddid u intimidazzjoni. Sostniet li l-proċess ta' verifika qed isir b'galbu skont il-proċeduri stabiliti u dan kollu fl-interess ta' kulħadd. L-istqarrija tal-Malta Public Transport ikkonkludiet billi kkundannat l-attitudni tal-UHM li qed tuża l-ħaddiema biex ittellef is-servizz tat trasport pubbliku.